Finqas minn sa tejn oħra, suprattendent tas-saħħa pubblika, deputat prim ministru, flimkien miegħi se nkunu qegħdin inniedu numru ta' miżuri. Numru ta' miżuri li ġew rakkomandati mill-awtoritajiet tas-saħħa li se jkollhom lan li se jkollhom. E permetti li, Sur President, li se jkollhom lan ewlieni li se jkollhom lan ewlieni li niżguraw li l-faċilitajiet tas-saħħa tagħna jibqgħu laħqhom għad-domanda. Dak l-ewwel għan. It-tieni għan se jkun li nagħmlu dak kollu possibbli biex innaqsu r-rata ta' infezzjonijiet. U t-tielet għan se jkun li nibqgħu inżidu l-kapaċità li għandna llum tat-tilqim u llum nista' ngħid illi lħaqna rata ta' tilqim li qed tmiss mal-5,000 doża kull jum, beħsibna nibqgħu inżidu fir-rata ta' tilqim. Aħna, kontrarjament tal-oppożizzjoni, nemmnu l-soluzzjoni għall-pandemija huwa l-vaċċin. Għalhekk nagħmel dan l-appell illi rridu nibqgħu. Ejja, jiena nagħmilhom l-appell. Flok jippruvaw jibqgħu punti politiċi. Lele, ħu paċenzja. Jiena għadu magħna naħdmu flimkien sabiex niżguraw illi l-poplu Malti inkunu nistgħu nagħtuh it-tama u l-kuraġġ biex iva noħorġu minn din il-pandemija. Grazie.